Fl-aħħar jiem, l-uffiċjali tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u dawk stazzjonati fl-isptar Mater Dei ġew imħarġa biex fil-qadi ta' dmirijietom ikunu jistgħu jużaw għodda ġdida imsejħa BolaRap. Din se tiżdied mal-apparat ta' sigurtà li diġà għandhom biex tipproteġi kemm lilhom u kemm lill-individwi f'ċertu sitwazzjonijiet ta' periklu. Il-BolaRap tirrestrinġi persuna milli tiċċaqlaq jew taħrab billi b'teknoloġija sigura u innovattiva tispara ħabel irqiq minn distanza ta' bejn 3 u 8 metri lejn l-idejn jew is-saqajn tal-persuna. L-iskopu li ma li jiġi sparat dan il-ħabel, il-pulizija jirpu l-ħin biex dak li jkun jinżamm fl-istess post u ma jkollux ċans iweġġa' la lilu nnifsu u lanqas lill-uffiċjali. Il-Kontestabli Dion Fenek mir-Rapid Intervention Unit spjegalna aktar dwar kif jintuża dan l-apparat. Il-device jintuża billi jispara tip ta' Kevlar cord sewa li għandu żewġ hooks miegħu. Dan xogħlu huwa li kif jiġi sparat jinfetaħ u jdur mal-persuna mal-individwu li jkollu u jirrepjaħ u jnaqqastu l-mobilità tiegħu. L-għanewlini tal-BolaRap huwa li tagħti kontroll immedjat lill-pulizija mingħajr ma jweġġgħu iż-żewġ partijiet. Fil-fatt, il-BolaRap ġiet ippruvata fuqna mingħajr ebda ħsara, fejn stajna nosservaw il-funzjoni tagħha li l-ewwel tindika fejn se tiġi sparata b'lejżer aħdar, imbagħad torbot lil dak li jkun għal ftit sekondi sakemm jintervjeni l-uffiċjal. Jgħin lill-pulizija għal fattur raġuni li meta inti għandek persuna għal ftit sekondi qed iżommu immobbli, il-pulizija għandha ċans tmur taħdem tintervjeni ħalli dal-persuna ma jkunx jista' jweġġa' il-pulizija jew f'każ anke lilu nnifsu wkoll. Il-Kontestabli tagħna żewġ eżempji ta' sitwazzjonijiet fejn tista' tintuża il-BolaRap. Li se jkollok forsi għandek persuna li tipprova tagħmel self-harm, eżempju persuna mixja f'nofs ta' triq, eżempju tipprova taqsam bypass li huwa triq traffikuża. Inti flok tħallija mixja f'nofs ta' triq, tispara ħula f'saqajja mela lilha l-persuna waqqaf tagħmel li tkompli timxi sakemm il-pulizija tmur u tgħin tarresta lill-individwu biex ma jkomplix jipprova jweġġa' lilu nnifsu. It-taħriġ lill-uffiċjali Maltin ingħata minn 16 instructor li ġew mill-Amerika. Il-BolaRap tintuża f'aktar minn 7 mid-Dipartiment tal-Pulizija fl-Istati Uniti u f'60 pajjiż madwar id-dinja.